L-awtoritajiet għandhom iserħu ras in-nies u jagħmluha ċara li l-investigazzjonijiet dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia għadhom għaddejjin. Dikjarazzjoni tal-Arċisqof Charles J. Scicluna waqt il-programm Għandi xi ngħid lix-Xandar fuq Radio Malta. Jekk inti għandek moħba ta' triggers, ġifieri dan użajt iżjed minn darba, u allura inti jista' jkun li l-business tiegħek huwa da li toqtol in-nies. Imma jiena meta għandi business mhix toqtol in-nies, xi ħadd irid jitlobni il-business tiegħi. Din il-ġustizzja titlob li nkunu nafu wkoll min ta' l-ordni jew ħallas għal dan is-servizz makabru. L-Arċisqof sostna li dakinhar tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia irrealizza li ħadd mhu sejf. Aw industrija tal-mewt u li persuna skomda u li kitbef affarijiet li mhux bil-forsi tista' taqbel magħhom imma tasal biex tinqatel, allura inti m'għandekx ma tinkwetax. Ġifieri jiena fis-16 Ottubru irrealizzajt l-innoċenza ta' Malta ma dixem. Jekk tobot tant li tista' tordna l-qtil ta' xi ħadd minnha, allura ħadd mhu sejf. U għaddeskriva dan bħala falliment tal-Istat. L-għajta kienet il-libertà tal-espressjoni. Met inti mbagħad tasal li t-tieni leġislatura tibda bil-qtil ta' persuna li l-crime tagħha kienet li qalet dak li taħseb, l-Istat beda blajta ta' the freedom to offend. Imma wasalna li min offenda spiċċa mejjed. Waqt li kien intervistat minn Andrew Azzoppardi, l-Arċisqof tkellem dwar diversi suġġetti oħrajn, fosthom dwar is-sekularizmu u dwar il-President ta' Malta, li għalkemm qalet li mhux sew li ċ-ċittadini joffendu l-xulxin, kienet istess li ffirmat il-liġi li tagħti dritt li ċ-ċittadin joffendi lill-Alla u l-reliġjon. Il-Ministru Owen Bennici u jippreżenta l-liġi li dekriminalizzat l-insulti għar-reliġjon u l-insulti lill-Alla, insista ħafna li di kienet vittorja kbira għall-libertà tal-espressjoni li tinkludi l-libertà li toffendi r-reliġjon. Le, li noffendu xulxin, u xi ħaġa li qalet il-President tar-Repubblika, li ffirmat il-liġi. Xil-President tar-Repubblika qalet li mhux sew li noffendu xulxin, imma l-firma tal-liġi nifirmata hi. Dwar il-legalizzazzjoni tal-kannabis, l-Arċisqof sostna li għalkemm Malta tidher li qed toqrob lejn pajjiż sekulari ma jfissirx li l-pajjiż għandu jitlef il-valuri tiegħu. L-Arċisqof insista li l-maġġoranza tal-persuni li jidħlu għar-riabilitazzjoni fir-residenzi tal-Caritas jisħu kemm il-darba li l-kannabis kienet tittieqa li minna bdew ħolma kera. Tista' tgħidli xi ħaġa li ssabtek, li tkissrek, li taħarqek, issejħilha recreational, lill-ommijiet u l-missirijiet jien se ngħidilhom. Dan għaqal u jekk pereżempju aħna qed nippruvaw nattiraw ċertu tip ta' businessmen li interessati fil-ħin liberu tagħhom fil-prostituzzjoni u fid-droga leġġera. Aħna għandna imbidlu il-valuri tal-pajjiż biex naqdu daw. L-Arċisqof tkellem ukoll dwar il-prostituzzjoni u dwar il-medja tal-Knisja li ddiskrivija bħala oażi fid-deżert fejn kulħadd għandu dritt jixrob.